Bosta bdiewa u raħħala mill-quta mill-grigalata qawwija li kienet laqtet lil Gżejjer Maltin fi frar li għadda, bdew japplikaw għal għajnuna finanzjarja b'allokazzjoni ta' 3,500,000 euro mill-Gvern għal ħsarat strutturali illi ġarbu. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-uffiċċju tal-Arpa fil-Pitkalija f'Taqali, is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja Klint Kamilleri ħabbar li nfetħu l-applikazzjonijiet għall-għajnuna finanzjarja lill-bdiewa u lir-raħħala. Permezz issa ta' dan il-qafas allokajna 3.5 million sabiex ikun jistgħu jintużaw mill-bdiewa tagħna li safrew danni fl-istrutturi tagħhom u propju millum sal-aħħar ta' Settembru ser ikun jistgħu jagħmlu kuntatt kemm mal-Arpa ġewwa l-Pitkalija mal-Front Office ġewwa Malta kif ukoll il-farm ġewwa Għawdex sabiex jissottomettu id-dokumentazzjoni li hemm bżonn u jkun jistgħu mbagħad jieħdu wkoll sa massimu ta' 45% rifużjoni biex ngħidu hekk tal-ispejjeż li ġarbu. Il-bdiewa jistgħu japplikaw għal fondi marbuta ma' spejjeż assoċjati mat-tiswija jew bdil ta' serer, spejjeż għal bini mill-ġdid jew restawr ta' ħitan, tibdil jew tiswija ta' mtieħen tradizzjonali tal-ilma, bdil jew tiswija ta' ħsarat fil-ġebel jew l-azzar imġarba fl-irtsiset irreġistrati u spejjeż għaċ-ċertifikazzjoni minn perit sa massimu ta' 5%. One News tkellem ma' Joseph Kalleja, wieħed mill-bdiewa li dalgħodu applika għal fondi biex jagħmel tajjeb għal parti mill-ħsarat li ġarab fis-serel fl-alqa tiegħu fil-limiti tal-virtu. Il-ħsara li ġarab bil-maltempata tar-rieħ. Naqsmu l-plastik tas-serer. U ma kenniex mod ieħor nagħmlu, mbagħad insomma l-gvern ħareġ din l-għajnuna u ġew ħudu ritratti, ħudu l-affarijiet u hekk. Naħseb xi ħuġa tajba. Is-Segretarju Parlamentari qal li minkejja li pajjiżna ma kienx eliġibbli għal fondi Ewropej, il-Gvern ħadem fuq skema biex jgħin b'fondi nazzjonali. Fakkar li din ma kienx l-ewwel darba li l-Gvern għen b'mod dirett u tfassal qafas biex dan il-proċess isir aktar effiċjenti f'każ li jerġa' jkun hemm bżonnu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.